In-nefqa medja tat-turisti f'pajjiżna fir-raba' kwart tas-sena li għaddiet qabżet dik tal-2019 b'9.4%. Dan ħareġ minn stħarriġ dwar il-lukandi kkummissjonat mill-MHRA u li wettqet il-kumpanija Deloitte għar-raba' kwart tas-sena li għaddiet li kompla jikkonferma l-irkupru b'saħħtu ta' pajjiżna f'dan il-qasam. L-istħarriġ wera li minkejja l-ewwel 3 xhur ta' restrizzjonijiet fl-2022 minħabba l-varjant tal-Omicron tal-COVID-19, in-nefqa tat-turisti tul is-sena kollha laħqet 91% ta' dik tal-2019. L-2019 hija meqjusa l-aqwa sena għat-turiżmu f'pajjiżna s'issa. Fil-fatt in-nefqa medja tat-turisti fl-2022 kienet ta' kważi €122 kuljum. It-tul ta' ġita medja tat-turisti f'pajjiżna fl-2022 ukoll kien ogħla minn dak tal-2019 fil-waqt li l-jieli kumulattivi f'pajjiżna laħqu l fuq minn 85% ta' dawk tal-2019. Intant, minkejja xhur batuti minħabba restrizzjonijiet tal-varjant Omicron tal-COVID-19, l-istħarriġ li għamlet id-Deloitte tinnota l-irkupru b'saħħtu tas-settur turistiku f'pajjiżna e kif fuq bażi kumulattiva il-waslit tat-turisti f'pajjiżna s-sena li għaddiet laħqu 83% tal-2019. Dwar dan il-President tal-MHRA Tony Zara sostna li s-settur tal-ospitalità mixi fi triq it-tajba tal-kupru waqgħet ribixxa dan ukoll deċiżjoni f'waqta tal-Gvern li s-sussidja żiediet fil-prezzijiet tal-enerġija minħabba il-gwerra fl-Ukrajna. Tenna wkoll li anke l-prospetti għal din is-sena huma pożittivi. Aħna issa kważi wasalna l-istess numri ta' 2019 meta tqabbel il-perjodu ta' wara Marzu għal April u Diċembru ta' 2019 ma' April ta' Diċembru ta' 2022. Pożittiva ħafna u nisperaw li 2023 kun tajba wkoll. Intant il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartola qal li dawn il-fatti jitkellmu waħedhom favur ir-reżiljenza ta' dan is-settur. Madankollu rrimarka wkoll li fadal xi jsir sabiex dan l-irkupru jibqa' miexi bl-istess ritmu b'saħħtu, dan partikolarment billi titjieb il-konnettività għal gżrietna primarjament bl-ajru. Qegħdin naraw ukoll li għal din is-sena inkomplu nibnu fuq dan is-suċċess li ksibna s-sena li għaddiet. It-target inizjali tas-sena li għaddiet kien dak illi ikollna 1,800,000 turist f'pajjiżna f'9 xhur għaliex l-ewwel 3 xhur tas-sena li għaddiet konna għadna prattikament magħluqin minħabba l-varjant tal-Omicron. Iżda dan ma kienx biżżejjed, ridna li mmorru għal 2,200,000 turist u issa l-ewwel indikazzjonijiet huma li saħansitra anke dan it-target inqabes. U allura dan juri s-suċċess tal-pjan tagħna tal-irkupru.